Matul l-aħħar sentejn saru rekord ta' aktar minn 6,000 operazzjoni fi sptarijiet privati li ħallas għalihom il-Gvern. Dan grazzi għal ftehim milħuq mill-Gvern ma' sptarijiet privati f'Jannar tal-2025 bil-għan prinċipali li jitnaqsu l-listi ta' stennija u l-pressjonijiet fuq l-Isptar Mater Dei u l-Isptar Ġenerali Għawdex waqt li l-pazjenti jinqdew iżjed malajr. ċifri li kiseb One News juru kif fil-fatt fl-2025 saru 4,118 l-operazzjoni. Dan huwa kważi d-doppju ta' kemm saru fl-2024 kif kien hemm 2,110 operazzjonijiet. Dan il-ftehim bejn il-Gvern u l-privat qed juri l-frott tiegħu kif din l-istatistika tisboq b'mod drastiku l-ammont ta' kemm kienu jsiru operazzjonijiet fl-aħħar snin. Sa dan it-tant fl-ewwel xarejn ta' din is-sena saru l-fuq minn 780 intervent fi sptarijiet privati u huwa proġettat li matul l-2026 se jkunu qed isiru rekord ta' 4,674 intervent.